Dejn daqqar ħin jżid ħafna iktar fuq il-pressjoni fuq id-difiża avversarja. Attenzjoni konklużjoni u gol! Valletta jiskurjaw permezz tal-plejer tagħhom Steve Borg ipoġġi lil Valletta u ħebxejn fil-vantaġġ esattament mad-90 minuta. Kulħadd wieqaf kien quddiem Endruhog. Steve Borg li jemmen li l-ballun jista' jaqaf saqax u b'xut mill-viċin ma jagħti ebda ċans l-Endruhog. Valletta wieħed ħajberni xejn. Da ground jipprova jsib l-ispazju għal cross javvanza ftit joħroġ fal-cross fil-kaxxa jiddaqqa ta' rasu l-gowl. Ikun Inwoko illi poġġi lil St. Andrews fil-vantaġġ. Sado tajba ferm ikun Kert Magro fit-tarf fil-kaxxa. Jilab il-konklużjoni ta' Mifsud Triganza jsalva Gallia, penalty mbagħad foul ta' Calzado kontra Gallia. Calzado arrokna 1-1 l-iskor. Mosta jiskurjaw friġiri tħol fil-kaxxa għan-nofs il-konklużjoni u gowl. Dale Camilleri jagħmel l-iskor 2-1 għal St. Andrews. Jerġa' jpoġġi lis-Saints fil-vantaġġ Dale Camilleri fit-53 minuta. tal-158 kemm għamilt tejbek fajna